Rejd mill-uffiċjali tal-iskwadra ta' kontra l-viċċju ta' droga tard il-ħamis filgħaxija wassal għall-arrest ta' żewġ aħwa Karkariżi, wieħed ta' 18 u ieħor ta' 22 sena minn Birkirkara. Ir-rejd sar f'dar fi triq Santa Teresa li kienet qed tintuża għat-traffikar ta' droga. Il-ħidma tal-uffiċjali tal-Pulizija waslet mhux biss għal sejba ta' diversi drogi, iżda wkoll ta' ta' 44 sena u bina ta' 8 snin li kien qed jiġi espost ta' droga. Il-Pulizija qalet li r-rejd sar wara li għal diversi jiem il-Pulizija osservat bosta żgħażagħ deħlin u ħerġin mill-istess dar f'diversi ħinijiet tal-ġurnata. Fid-dar instabu pakketti bid-droga sintetika lesta biex tiġi traffikata, ratas bil-pjanta kannabis u ammont ta' pilloli suspettati ecstasy. Instabu wkoll ammont ta' flus, arloġġi u ħwejjeġ oħra li għadu qed isir l-istħarriġ dwarhom. Il-Pulizija qalet li wara s-sejba talbet għall-għajnuna tal-uffiċjali mit-taqsima tal-protezzjoni tat-tfal fih dan l-Aġenzija Appoġġ li minnu fih marru fuq il-post biex jieħdu ħsieb l-interess tat-tifel ta' 8 snin. Sorsi qrib l-investigazzjoni qalu lil One News li bħalissa l-Aġenzija Appoġġ qed issegwi mill-qrib dan il-każ pjetuż. Il-Maġistrat tal-Assa Charmaine Gallia ħatret bost esperti sabiex jgħinuha fl-inkjesta li ġiet appuntata. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha dwar dan il-każ. Huwa mifhum li l-aħwa jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.